Illum se naqralkom il-ktieb li appuntu għandi fidejja l-ktieb tal-awtur Pawlu Mifsud illi jismu Serafin is-Saħħar. Huwa ktieb hekk misterjus ħafna fejn laqqana ma' bosta personaġġi ma ilaqqana wkoll ma' baruni kbir, mhux biss fl-età imma anka fit-tul tiegħu li kellu ċertu misteru moħbi fih tantu hekk illi anka l-ktieb appuntu jismu Serafin is-Saħħar. Jina ħanibda u mbagħad inħalli fidejkom biex tkompluh u għejdu li naqax taħsbu u għatuni l-opinjoni tagħkom. Ħanibda. Is-sur Lorenz kien ilu 10 snin joqgħod il-belt. Kien iżżewweġ waħda Beltija u mar joqgħod hemm f'dar sabiħa u qadima imma mhux kbira wisq. Lilu kien jaqbillu wkoll minħabba li l-uffiċċju tiegħu kien fil-belt u hekk la kien ikollu għalfejn iqum kmieni u lanqas għax jitħabad biex jivvjaġġa minn post għal ieħor. Imma wara 10 snin lis-sur Lorenz ġratlu biċċa kera wisq. Martu Ġuljetta għalkemm kienet għadha fl-aħjar ta' ħajjitha intlaqet minn marda kera li minnha ma setax tfieq. Xejn ma swew it-tobba u l-kura li għamlilha għaliex l-imsejkna mara baqgħet dejjem sejra lura sakemm fl-aħħar mietet. Kemm beka l-imsejkel Lorenz u kemm bkewa aktar it-tlet tfal żgħar li ħallit warajha. Il-kbir Joey kien għadu kemm għalaq 8 snin, warajh kien hemm Lucy tifla ta' 5 snin u fl-aħħar kien jiġi tifel ieħor ta' 2 u nofs jismu Loli għan-nannu Manuel. X'jaqbad jagħmel issa Lorenz daw it-tlet uliedu żgħar? Min seta' jissokta jrabbihom u jtellaħħom tfal sewwa. Waħdu żgur ma setax ilaħħaq għax jew tieħu ħsieb id-dar u t-tfal jew titlaq il barra biex taħdem u taqla x'tiekol. Imma xorti ridet li s-sur Lorenz kienet fadallu lill-ommu ħajja. U għalkemm din kienet xieħed bis-snin, kienet għadha tiflaħ mhux ħażin. U hi mill-ewwel offrit lil-bina biex toħodlu ħsieb li 3 tfal u hekk teħlislu minn biċċa u ġieħ ta' ras. Biss din ix-xwejħa ma riditx tmur toqgħod miegħu fid-dar tal-belt għax kellha l-biża' li ma tidrax il-ħajja maġla ta' hemmhekk. U kellha raġun, is-Sinjura Peppa kienet twildet u trabbiet u għexet dejjem fl-istess raħal, ħal kappar. U tistgħu taħsbu għalhekk kemm kellha qalba marbuta ma' dal-post? Għaliha ħal kappar kien ifisser id-dinja kollha kemm hi u l-ebda naħa oħra żbejħa kemm hija żbejħa ma kienet għażiża daqs raħal twelida. X'kellu jagħmel is-sur Lorenz minħabba fekk? Kellu jitlaq mill-belt, iwelli id-dar, jinġabar flimkien ma' wlidu żgħar fid-dar ta' ommu. Dan ftit jaħsibha però tfal jgħidu jidraw malajr kullimkien u hekk tista' tgħidġralhom ulied is-sur Lorenz. Għall-ewwel 15 meta ma sawux l-ambjent u l-ħbieb tas-soltu ħabtu jitgerxu u kienu qishom immutaw. Daħlu f'qoxrithom u ftit li xejn ħarġu l-barra. L-aktar li tnafret fosthom kienet it-tifla Lucy. Imma din l-iżjed li sewdet qalbha kien għax ma setax tgħaddi mingħajr il-mama. Sikwit tiftakar fiha u mbagħad irħilha tibki u ssejħilha f'waħda. Mama, mama ejja mama fejn mort mama, inħobbok mama tħallinix nistennik aktar mama. Iż-żewġ subien imbagħad x'in kienu jisimgħu għatajtek kienu jsewdu qalbhom huma wkoll u ġieli lanqas jieklu ma kienu jkunu jridu. In-nanna Peppa ma ngħidu xejn kellha qalba żgħira bħalhom u kienet tibda biex titħassarhom u tinfex tibki magħhom. Imma l-missier ma rridx li wliedu jibqgħu sejrin f'din il-ħajja u ħaħsieb li jiqfilhom minnu fih u fl-istess ħin jara kif iderrihom. Isma' ħej, aħna ma nistgħux nibqgħu sejrin hekk ta'. Issa l-mama ħallietna u ma nistgħux nerġgħu nġibuha lura. Dik marret għand il-bambin biex tieħu l-premju tal-li ħadmet ħafna. Issa toqgħod tieħu ħsiebna mill-ġenna u aħna nibqgħu nħobbuha minn hawnhekk mid-dar ta' Nanna Peppa.
U min jaf kemm iddispjaċija meta tarakom album sewda daqshekk, mela Isa, ejjew ninsew ftit u nifirħu mill-ġdid. Immorru dawra qalb leliqi ħan nieħdu ftit arja. Kulħadd jaqbad ħwejġu u jimxi l-barra. Tlaqna. Hekk kemm jidher ktieb sabiħ hekk interessanti b'dil-familja fejn l-om hija nieqsa. Ma nistax nifhem però kif da kollu għandu x'jaqsam ma' Serafin is-Saħħar propju l-isem tal-ktieb tagħna. Għaldaqstant jiena mimlija kurżità ħankompli naqra. Lilkom nistennikom tagħmlu l-istess. Sa frattant insellmilkom.